fil-pjazza tar-raħal tagħna ta' kull filgħaxija jiltaqgħu tliet irġiel twajba imdaħla fi żmien jintefgħu fuq l-aħħar tarġa taħt suntir tal-Knisja u hemm iqattaw il-lejl jimxu l-xulxin Giuseppi jgħidilhom l-istorja ta' meta kien baħri ta' kemm il-darba l-vapur li kien fuq kien se jsib il-qiegħ nirringrazzja lil Mulej illi s'issadni għaddej kieku tafu kemm bagħtejt u minn xi xaddejt Armenu jgħidilhom l-istorja ta' meta fil-gwerra kien salva 4 tfal minn taħt id-debri għajtulu il-belt u fuq sidru waħlulu medalja ħarġa mill-but jurielhom għax ħajruh kittieb kien nirringrazzja lil Mulej illi s'issadni għaddej kieku tafu kemm bagħtejt u minn xi xaddejt Paulino jgħidilhom li hu qatt ma kien mar skola kien intefa' l-forn jgħin il-missieru qalb il-ħmira u tqil u llum biex jieħu relief għax ma jafx jiffirma ikollu jmur għand il-kappellan iħarbixlu salib flimkien nirringrazzja lil Mulej illi s'issadni għaddej kieku tafu kemm bagħtejt u minn xi xaddejt mill-ftit żmien l-hawn innotajt li x-xjuħ m'għadhomx iżjed jiltaqgħu fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir fettilli insik lill-kappellan u staqsejtu x'sar minnhom u bħarsa ta' niket dar fuqi u qalli dal-kliem Giuseppi Paulino u Carmenu m'għadhomx jiltaqgħu bħal-dari fuq l-aħħar tarġa ta' tsuntir għaliex illum jinsabu fejn dak li ħabbew sewwa u minn hemm fuq tismagħhom it-tlieta jgħidu l-xulxin flimkien ejja nirringrazzja lil Mulej illi issa qiegħed ħdejh qed igawdi frotti tbatija li bagħtejt nirringrazzja lil Mulej illi issa qiegħed ħdejh qed igawdi frotti tbatija li bagħtejt